Il-Park tas-Salini magħruf aħjar bħala Kennedy Grove se jitkabbar b'madwar 3000 metru kwadru. Il-ħidma biex dan isir mistennija tibda fix-xhur li ġejjin wara li fil-ġimgħat li ġejjin isiru iktar tħejjijiet tekniċi u finanzjarji. Dan ħabbru l-Ministru tal-Ambjent Leo Brincat meta għamel żjara lil ħaddiema tad-Direttorat tal-Parks fil-Petting Farm f'Taqali. Il-Ministru Leo Brincat qal li l-estensjoni fil-Park ta' Kennedy Grove se tiġi ffinanzjata minn Trasport Malta bħala kumpens ambjentali. Se jkun jiswa madwar €1/3 miljun. Da se tħallas għalih Transport Malta u se tħallas għalih bħala kumpens tal-li kien hemm xi biċċiet mill-Kennedy Grove li kellhom jittieħdu minħabba l-estensjoni tal-Coast Road. Apparti l-estensjoni fuq il-park, il-Ministru Leo Brincat ħabbar li s-sigurtà f'dan il-park se tiżdied. Għal dan il-għan se jitwaħħlu faċilitajiet ġodda tal-ghat-Tfal minflok dawk li kien hemm għax dawn kienu ta' periklu għalihom. Il-Park ta' Kennedy Grove se jkun mgħammar ukoll b'faċilitajiet ġodda l-pubbliku fosthom bankijiet u gazebos. Fil-Park ta' Kennedy Grove se jitħawlu wkoll madwar 100 siġra, dan biex ikompli jitħaddar ukoll.